L-esperjenza f'dawn iż-żminijiet diffiċli għal ħaddiema u l-istudenti Ghawdxin li jaħdmu Malta kienet it-tema ewlenija tal-laqgħa virtwali bejn il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u rappreżentanti tal-ħaddiema u l-istudenti l-Għaqda Ħaddiema Ghawdxin f'Malta u l-Grupp Universitarji Ghawdxin. Din il-laqgħa hi waħda minn sensiela li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel ma' stakeholders differenti li fiha qed jisma' l-isfidi li qed jiffaċċjaw f'dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji u biex jgħin ħalli jitfasslu soluzzjonijiet. Dan mhux biss għall-immedjat iżda wkoll għall-futur kif is-setturi differenti tas-soċjetà se jkunu qed joħorġu minn din l-emerġenza f'realtà differenti. Il-Partit Nazzjonalista tikompli jimxi pass pass mal-Ghawdxin permezz ta' dawn it-tip ta' laqgħat. Iktar kmieni x-xahar li għadda saret ukoll laqgħa oħra mas-sindki u minority leaders Ghawdxin. Minn barra l-Kap tal-Partit Nazzjonalista preżenti għal din il-laqgħa virtwali kien hemm ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Chris Said. U qed ifakkar ukoll li fl-aħħar jiem iltaqa' l-ewwel darba l-Kumitat Parlamentari dwar Għawdex li twaqqaf mozzjoni imresqa mill-Partit Nazzjonalista.